xi monstru vampir, reġina jew dinozaur, xi karattru li jispira b'dak li kiseb jew kiteb, u xi rakkont ta' żmien li ilu sekli li ħallina. Kolla ser ikunu f'dar il-Mediterran għal-konferenzi waqt il-fira tal-ktib li ser tiftaħ bibina l-erba sanar il-ħatti li ġej. Serkunem aktar minn erbajn eżibitur u l-festival ġi deskrit min ministru Evarist Bartolo pala li ikbar li għazzar. Mux sempliciment bejħu xiri ta' kodba, ma trid toħlo atmosfera ta' maġija biex najtek fejn it tfal jidħlu fil-dinja tal-kodba u dinja tal-karatri tal-kodba. Il-fira s-servi bħalajnuna l-publikaturi mal-tin, il-tajna mawħut u maw jarmaw għal-fira. Tkellimna dwar kif il-lum il-kodba, speċjalment tat tfal, għandhom -um kompetizjoni ibsa e minn kull tip ta' faċilita oħra oh li ta' fdbedhom mill-qari. L-isfida jgħal il-kodba namlu għom izbaħ, izdiet koloriti, jekket inqablu inti semmejt il-kartoons li jidru għattrajnt janka vizualment daqs il-kartoons, li l isteriku kunu tal-lum li mux għom li jem xaħġajn għas mill-liet jara uġbiri, iżiet mill-li nibżaw mill-sfida, iżiet nipruvaw nil-ħu il-level tal-affajt l-ħra li jett maħħomet nikkompetu. Sabiex iħedġa il qari il-gvern ħare ċerba telev voucher għal-tfal bejn il-5 u il-15 sena, biex l-entratura taħħom għal-fira na rissibt tkun ridotta fil-prezz. Bara minnek tfal li se sejżuruwa mal-iskejjer seħallsu subis 3 euro. Grazzi għal għajnuna ta' sponsors il-Kunsin Malti għal-ktib setaj għassam numru ta' kodba fl-iskjel sekondari blaħlas. F'Malta jiġu publikati ma' 600 ktib kull sena u l-specializzazzjoni tal-publikaturi dem tiżdiet. Spikka parir tal-Ministru Bartolo. Għal kem jinbidlu drawwiet, specialment fejn titħol l-użu ta' teknoloġija l-importanti jiqpa kif taqra u xtaqra u li bil-qarri l moħħ kritiku u s-sentimenti biex titgħallem ta' u tigber f'persuna aħjar.